Waqt it-tieni seduta parlamentari f'din il-15 il-leġislatura li fetħet is-sibt li għadda, il-Prim Ministru Robert Abela għamel stqarrija ministerjali dwar is-summit tal-Kunsill Ewropew li attenda l-ġimgħa l-oħra u tratta temi kruċjali b'mod partikolari l-qagħda ġeopolitika attwali u l-Multi Annual Financial Framework għas-snin li ġejjin. Il-Prim Ministru semma li fl-ewwel jum tas-summit ħasem f'diskussjoni informali fiħdan il-Grupp Friends of Cohesion dwar il-fondi Ewropej fejn saħaq illi Malta waslet il-messaġġ li l-għaqda Ewropea tibqa' element essenzjali f'mument sensittiv bħal dan. Fil-Kunsill Ewropew il-mexxejja komplew jiddiskutu l-budget tal-Unjoni Ewropea għas-snin illi ġejjin illi mistenni jiġi finalizzat fix-xhur illi ġejja. Hawn Dr. Abela nnota li s-sovranità fiskali hi kruċjali u li l-budget għandu jirrifletti l-aspirazzjonijiet tal-popli tal-Istati membri waqt li fakar li dawn huma fost l-aktar negozjati diffiċli peress li kull pajjiż ifittex l-aħjar pakkett finanzjarju għalih. Li l-budget irid jirrifletti l-aspirazzjonijiet taċ-ċittadini u jibqa' jixpruna riformi kredibbli, tħaddit ukoll hemmhekk fuq li il-country specific recommendations jibqgħu recommendations u dik kien punt ieħor li għamilt b'rispett imma b'fermezza f'isem pajjiżna, irridu jkunu wkoll realistiċi u jsibu l-qofol tagħhom fl-interessi nazzjonali u allura waqt id-diskussjoni ħareġ il-punt importanti li r-riformi jridu jkunu ppjanati u mhux imposti bla diskussjoni. Minkejja dan saħaq li s-suċċessi ekonomiċi ta' Malta jeħtieġu aktar ħidma internazzjonali biex il-pajjiż jibqa' jirċievi livell adekwat ta' fondi Ewropej u li dan jibqa' priorità għall-Gvern. Fuq il-kompetittività globali tal-Unjoni Ewropea, il-mexxejja ddiskutew l-impatt tal-iżbilanċi makroekonomiċi u kif jistgħu jiġu indirizzati l-isfidi komuni. Il-Prim Ministru saħaq li t-tisħiħ tas-sigurtà ekonomika u essenzjali iżda għandu jimxi id fit ma' Ewropa miftuħa għall-kummerċ. Dwar l-enerġija ġie nnutati tħassib komuni dwar il-prezzijiet għoljin. Dr. Abela qal li Malta fl-aħħar snin irnexxilha tnaqqas il-prezzijiet b'mod sinifikanti u dan qed jagħti serħan il-moħħ meta mqabbel ma' ħafna stati membri oħrajn. F'dan il-kuntest tibqa' prominenti id-diskussjoni dwar il-prezzijiet għolja tal-enerġija u hawn fejn tara it-tħassib serju madwar il-mejda, madwar tista' tgħid mejda sħiħa ta' 26 stat membru ieħor illi għandhom preokkupazzjoni kbar fuq is-suq tal-enerġija li jikkontrasta bil-kbir mal-istabbilità totali illi l-Gvern immexxi minni joffra f'pajjiżna tul dawn l-aħħar snin u hekk se nibqgħu nofru fl-enerġija kollha ġewwa pajjiżna. Semma wkoll il-ftehim il-ġdid mal-kumpanija Ġantesca BP biex tiġi assigurata l-provvista tal-enerġija ta' pajjiżna, deskritt bħala pass importanti f'mument sensittiv marbut ma' sitwazzjoni fl-Istrett ta' Hormuz u żviluppi internazzjonali. U tenna li jibqgħu kruċjali l-isforzi favur il-paċi fejn l-Unjoni Ewropea għandha responsabbiltà kbira. Nemmen li l-Unjoni Ewropea għandha responsabbiltà u fl-istess ħin opportunità li taqdi rwol globali importanti biex tinġib stabbiltà u paċi tant bżonn juża. Fuq l-aġenda tas-summit kien hemm ukoll l-immigrazzjoni b'enfasi fuq il-progressi li saru l-ħtieġa ta' riżultati konkreti, aktar kooperazzjoni ma' pajjiżi terzi u politika li tiddistingwi bejn min jeħtieġ protezzjoni u min jabbuża mis-sistema. Tikkomplejna nitkellmu wkoll dwar il-kooperazzjoni f'diversi fora multilaterali u kif permezz tat-tisħiħ tar-relazzjonijiet ma' pajjiżi terzi tal-oriġini u tat-transitu nistgħu nassiguraw li jkollna politika ta' migrazzjoni li tkun aktar ġusta u li tipproteġi lil dawk li verament ikun jistħoqilhom il-protezzjoni u mhux lil dawk li jabbużawna. Ta' min jinnota li l-kap tal-Oppożizzjoni Elix Borg ma kienx preżenti fil-Parlament għal din l-istqarrija ministerjali u floku spiċċa jwieġeb Elix Perici Kalaxxone.